Tista' tina spjega però ta' x'inhi nolle prosekwi? Mela, nolle prosekwi hija tinħarġ mill-Avukat Ġenerali. Tidrok ieħor safrattant. Tinħarġ mill-Avukat Ġenerali. Meta jkun hemm każ fil-qorti li ta' persuni li b'xi mod għandhom jitresqu l-qorti. Illi l-Avukat Ġenerali ħafna drabi fuq rakkomandazzjoni tal-Korp tal-Pulizija tiddeċidi li daw ma jitresqux. Din id-deċiżjoni hija revokabbli. Ġifieri jekk għadha fil-għodu l-Avukat Ġenerali tbiddel il-fema tista' tqattaħħa għannolle prosekwi u tressaqu. Allura għalfejn ħarġet hija xi ħaġa simbolika. Issa, dik interessanti. Jiena l-informazzjoni li għandi hija illi l-ewwel ittieħdet deċiżjoni illi ma jmexxux kontra Antoniella Ġingawċi li kienet ir-risk officer tal-bank. Imbagħad x'ħin fehmu illi din ħadd esponihom għal iktar kritika għaliex il-pożizzjoni ta' Tażli kienet ħarir inqas gravi minn ta' Antoniella Ġingawċi. Daw qalu isma' għandna problema. Mela insolvuha billi naħfru tnejn li huma flok naħfru l-waħda, naħfru l-tnejn. U effettivament iffirmaw l-Avukat Ġenerali firmat daw iż-żewġ nolle prosekwi. Mela biex nieħu naqra rendi kont ta' fejqedin. Mela inti għandek persuna waħda li għall-MLRO jekk Minister żbar. Florence Fournier. Dik tresqet. Il-bank tresaq ukoll. Il-bank tresaq ukoll. Speċjal bank musejħel, xieħel il-bank. Multa probabbli forsi. Mhux se jmur il-ħabs il-bank. Imma speċjal hemm xi konsegwenza fuq il-UBO f'dak il-każ? Le. Okay. Iktar finanzjarja ma. Ġifieri mhux il-UBO bħala persona naturali jmur il-ħabs ħabba lill-bank. Forsi jeħel xi multa talla spiex. Ekku, infatti mhux qed jirrappreżenta ħalli sadel lill-bank, hemm ditta li qed tirrappreżentah. Sewa. Issa mbagħad għandek 5 min nies oħra li hija Farrugia u l-Maġistrat qal li għandhom jiġu mixlija. Minn dawk il-5 tnejn minnhom ħadu nolle prosekwi. It-tlieta l-oħra. Tlieta l-oħra jinsabu barra minn Malta. Sewa. Imma x-xewqa speċa hija li nresqu kontrihom daw it-tlieta. Mela, x'ġara? Ġara illi qabel ma ħarġu daw in-nolle prosekwi, meta situazzjoni kienet għadha tevolvi, il-Kummissar tal-Pulizija meta kien qal li iva jrid iressaqhom il daw il-persuni, kien għadu qed jiftaħar brix il-Maġistrat. Dan kien talab lill-Maġistrat biex joħorġu European Arrest Warrants u International Arrest Warrants. Daqshekk kien hemm rieda li daw jitresqu, anka kontra Tażli. Jiġifieri, 3 spetturi firmaw fisem il-Kummissar tal-Pulizija li jeżistu raġunijiet biżżejjed biex joħorġu daw l-arrest warrants internazzjonali għaliex hemm evidenza biżżejjed b'saħħitha biex Tażli jitresaq l-qorti u jeħel sa 18-il sena proġenerija. Dan jikkuntrasta bil-kbir ma' dak li ġara wara. Iġifieri li l-Korp tal-Pulizija qal lill-Avukat Ġenerali li m'hemmx raġunijiet biżżejjed. Issa, minn dal-moment il-qudiem, u sa nidħlu iktar fiha, ċertu informazzjoni li jiena nafu minn proċeduri bil-bibin magħluqa li jiena ma nistax ngħid pubblikament. U jiena qed nimxi ma' direzzjoni tal-qorti nispera li tinbidel fis-seduta li jmiss, però ċerti affarijiet li jiena nafhom bil-bibin magħluqa u allura jiena mhux qed ngħidhom. Nixtieq li ngħidhom u konvint li fil-futur ħajkolli possibilità li ngħidhom. Kollok possibilità li tgħidhom fil-qorti u xi nista' ngħidhom żgur. Fil-qorti miftuħa jiġifieri. Nispera li l-qorti tiftaħ il-bibien tagħha biex inkun nista' u f'dak il-punt dak kollu li naf iktar inkun nista' ngħidu pubblikament. X'inbidel f'sens. Anzi, ħa nistaqsik hekk. Il-ħsieb wara nolle prosekwi. Mela jiena ovvjament fil-ktieb tiegħek hemm din it-thread tal-email tal-iskambju bej ċertu spettur Vella li jibda jistaqsi lill-kollegi tiegħu isma' għajdu li waħda x'nistgħu nagħmlu għal din nolle prosekwi. Ħanieħdu ħaġa importanti. Min daw l-ispetturi, daw 3 spetturi u id-Deputat Kummissarju Aleksandra Mamo, ħadd minnhom madu fil-Korp tal-Pulizija ħlief persuna waħda, ħlief spettur wieħed. L-oħrajn irriżenjaw kollha.
Mela, tlaqna?